Ciao, jien jisimni Chiara Badano, imma sħabi jsejħuli Chiara Luce li tfisser dawl ċar. Jien twellit f'Ottubru tal-1971 f'Raħar Żgħir fl-Italja jismu Sassello. Il-ġenituri tiegħi, Ruggero u Marja Teresa, dejjem rawni mħabba kbira u għalmuni l-importanza tal-fidi li tkun qalbek tajba wkoll. Meta kont żgħira kont mimlija enerġija u kurzità, dejjem ħerqana biex nesplora d-dinja ta' madwari. Kont inħobb nilgħab ma' sħabi, immur l-iskola u nipparteċipa f'xi sport. It-tennis kien il-favorit tiegħi tafux. Ta' 9 snin ingħaqadt mal-Moviment tal-Fokolari, grupp iddedikat biex jgħix il-messaġġ tal-għaqda u l-imħabba. Din il-komunità li hija saret qisha t-tieni familja. Għalmuni li anke li żarqat ta' qalb tajba jista' jagħmel differenza kbira fid-dinja. Dejjem ippruvajt ngħix kull mument b'imħabba, ferħ u sens ta' skop. Aktar kemm kbirt, il-fidi tiegħi komplet tikber. Sibt ferħ kbir fl-inejn lil ħadd ieħor u nkun sors ta' dawl f'ħajjithom. Sħabi kienu spiss jgħiduli li kienu jaraw fija ħafna kuntentizza u pożittività. Għalija dan kollu kien sempliċiment għax kont qed ngħix il-fidi tiegħi li nara lil Ġesu f'kull min iltaqa' miegħu. U nħobbhom bħalma għamelu. Ta' 17-il sena ħajt inqalbet ta' taħt fuq. Meta t-tobba tawni l-aħbar ħassejtni qisni laqtitni mal-tempata. Iżda mal-ardor tal-fidi biex ittini l-kuraġġ. Qatt ma tlift it-tama. Il-kamra tiegħi fl-isptar saret post ta' ferħ u daħk. L-infermiera u t-tobba kienu jibqgħu mistaġbin kif stajt jiena nibqa' daqshekk pożittiva. Spiss kont ngħidilhom ma fadalli xejn. Imma tandi qalbi. U b'hekk b'qalbi nista' dejjem inħobb. Minkejja l-marda bqajt naħseb fl-oħrajn. Ktibt itri, għamilt telefonati u anke tlabt tal dawk l-aktar fil-bżonn. Ħbiebi mill-Moviment tal-Fokolari kienu sors kontinwu ta' appoġġ. Kienu jżuruni u konna nirrakkontaw ħafna stejjer u nitqu flimkien. Anke fl-aktar momenti dgħajfa tafux. Ħassejt sens profond ta' paċi u skop. Waħda mill-isbaħ esperjenzi waqt il-marda tiegħi kienet li nirċievi l-Ewkaristija. Kont ngħid, Ġesu ġie jżurni. Kienet ittini s-saħħa u tfakkarni li ma kontx waħdi fid-tbatija tiegħi. Kont naf li Ġesu kien miegħi jagħtini l-kuraġġ biex naffaċċja kuljum bit-tbissima. Il-messaġġ tiegħi lilkom ilkoll u sempliċi. Għejxu l-ħajja b'mod sħiħ. Ħobbu b'qalbkom. Qalbkom kollha u għafdaw fil-pjan ta' Alla. Ikunu xi jkunu l-isfidi, kunu għafu li qatt mintom waħedkom. Ġesu qiegħed magħkom, jiggwidakom u jagħtikom is-saħħa. Nittama li intom tkunu d-dawl tad-dinja, kif kontu maħluqin biex tkunu. U ftakru, bl-imħabba u l-fidi kollox huwa possibbli.